Nilqaqom għal programm ieħor ta' ABS News. Jiena Sandra, ullum se nitkellem fuq is-survey li sar mit-Times of Malta fejn instab li hemm differenza ta' 50,000 vot bej il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Nammetti magħkom li ma tantx sorpriża b'din id-differenza għala. Il-Partit Laburista jaħdem daqs li kieku qiegħu fi żvantaġġ, dik hija xi ħaġa favur tagħhom, ma nistgħux nevitawha. Għaliex? Eħe, jaħdem jaqd in-nies għandu l-power of incumbency u he's making the most of it. Ġifieri dik ma nistgħux ninjorawha. Il-problema ta' dawk il-50,000, anzi ngħidu proset ta' dawk il-50,000 huwa wkoll tort jew grazzi għal Partit Nazzjonalista li suppost qiegħed jagħmel l-Oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista f'dawn is-snin iktar milli għamel oppożizzjoni iktar kien medi bid-diżgwit intern li kellu, dak li beda speċjalment meta neħħal il-lej Drindelija. Jiena nemmen li kif eżatt neħħew il-lej Drindelija mill-hemm il-PN baqa' jieħu dik in-nose dive l-isfel u li m'għamlitlu l-ebda ġid. Għala, għaliex tilef il-kredibilità meta injora il-vot tal-delegati tiegħu u tella lil min fettillu meta tinjora n-nies li qegħdin hemm biex tagħtihom servizz, hemmhekk litteralment you're shooting yourself in defeat. Hemmhekk dik tilef ukoll biċċa sew mill-voti tiegħu. Minflok u tela Bernard Grech li kif tela diġà kellu d-del ikraħ fuqu mhux biss ta' delija imma nsab ukoll li kien ilu naqra ma jħallas l-income tax. Issa, meta inti trid tmexxi il-partit li dejjem blajta ta' kontra l-korruzzjoni u tqed mexxej li ssib li ilu ma jħallas l-income tax, mhux ħażin diġà qed naqgħu ċajġbi. Dik hija xi ħaġa kontrikom. F'idejkom, intom għażiltuh. Ħaġa oħra l-kandidati. Ma' żmien qed joħorġu l-kandidati li ħerġin għall-elezzjoni ġenerali u milli qed nara jien qishom ħallata ballata ta' ħafna tentufiet, x'irid ngħid bija. Mela għandek kandidati apertament omofobi, kandidati gay, kandidati pro-choice ġo partit li qal li m'għandek ċans li jiddiskuti d-dekriminalizzazzjoni tal-aborta u Malta. U daw, biex insemmu ftit, qegħdin taħt kappa waħda, taħt saqaf wieħed. Issa tista' ppinġieli bħala li intom taċċettaw opinjoni differenti u aperti għad-diskussjoni. Fajn, nemnuwa, jekk kieku kellna 10 snin. Imma tista' ppinġieli wkoll li bħalma ħafna jemnu li pratikament qed taċċettaw il kulħadd biex ikolkom biex taħdmu. Din hija xi ħaġa li turi wkoll nuqqas ta' direzzjoni. X'jrid il-partit? X'tib ta' nies irid fil-partit? Dawn irid ikollhom common principles, prinċipi in komuni. X'jagħmlek Partit Nazzjonalista? Li tobod ġast il-Laburisti li m'għandek grazzja magħhom qed impoġġiha fi kliem sempliċi. Jew għax għandek prinċipi li jiġbduk lej il-Partit Nazzjonalista? Dik irid jara l-Partit Nazzjonalista imur lura li l-prinċipji tiegħu li ma nafx x'inhu huma għax qatt ma kont mitla tagħhom. U jibda minn hemm. Minn hemm tridu timxu, titmur lura minn fejn bdejt, mit-sena ilu. U minn hemm trid timxi x'inhi d-direzzjoni li ħaddieħ il-partit. Tittara l-ewwel xi prinċipji ħajħaddan, ma jistax ikollok prinċipji kontrastanti taħt l-istess saqaf u tippretendi li they will coexist mingħajr ma joħolqulok problemi bħalma kellna m'ilux dak il-każ ta' kandidat nazzjonalista li kiteb post pjuttost razzista u kellu jneħħih wara. Daw ma l-affarijiet li juru li hemm il-partit huwa flejki, m'hemmx kohiġi, m'hemmx għaqda. Meta tara il-Magna Laburista li jaħdmu non-stop, tinduna li jista' jkun hemm differenzi, però one is a mom bejnietom. Tu xorta b'dawk id-differenzi t-taħwit li hemm bil-korruzzjoni li hemm xorta jaħmu fl-imkien. Li hija xi ħaġa in favur għall-Partit Laburista parti li għax qegħdin fil-gvern. Għax naħseb kieku kienu in-naħa l-oħra ma kinux fil-gvern, hemmhekk kumbat naraw min jibqa' u min jitlaq. Xi ħaġa oħra u li jridu jkunu qrib l-elettorat. Tkun qrib l-elettorat trid neħħidi l-idea li għadha pjuttost tinħass li il-Partit Nazzjonalista għandu xi don divin biex imexxiju. Din in-nies joħduha bħala offiża, speċjalment jekk inti trid iddawwar nies li qed jivvutaw
l-Partit Laburista jibdew jivvutaw il-Partit Nazjonalista tridu doza qawwija ta' umilta li għalissa ħatmet jara. Infatti għadni kif rajt artiklu fej Mark Kent nisammu għal li jemmen il-Partit Nazjonalista se jirbaħ. Mark, bir-rispek kollu. Titkun realistiku. Meta jkollok daw id-distakki, mhux widnejk mal-art li tkun, literalment tuċċekki kaxkarek mal-art. U tmur u tara xem ħażin. Il-ħażin jgħidulok in-nies. Mhux pereġin, in-nies. Mur għamilha man-nies. Mur kellem in-nies, mur araw il-weġat tan-nies u għatu kasum. U mbagħad ibdew imxu minn hemm, il-bqija m'għandkomx ċans u bir-rispek kollu. Ħallastu 65,000 il-pereġin, by the way, take note ta' Krista li qed ngħid, u mbagħtini percentaġġ mill-paga, dik oħra. Mela intkom kellkom nismakom l-istamperija, n-net, whatever, li jew tilfu xogħolhom jew ma tħallsux, hemm il-problemi finanzjari. Imbagħad issibu l-dal-bniedem u tfaqgħulu paga bħal dik. Kieku jiena, ku wieħed minn dawk, ninkazza ħafna. U noffendi ruħi ħafna. Mingħajr disrispett lej Chris. Raġel sew jaħdem kapaċi, ecc. Issa naraw. Però, jekk ikun kun wieħed minn dawk li tajtlaq ruħi u demmi għal partit li nkont norqod l-istamperija, kont norqod id-dar ċentrali imbagħad jiġrieli hekk. Hemmhekk imbagħad nieħu għalija bl-ikraħ. Ġifieri dik hija xi ħaġa oħra. Kemm ħadmet favorikom d-deċiżjoni mingħajr l-ebda offiża lej Chris dejjem, eh? Jien qed nara minn barra. Dik hija oħra. U jekk jista' jkun tażlu kandidati li jafu jitkellmu bil-Malti. Naf li tidher xi ħaġa banali, però hawn Malta ed il-kandidati jekk jibdew idawru l-sinhom bl-Ingliż nassigurakom. 100% 100% li dawrulu lem. In-nies iridu kandidati li huma relatable, jiġifieri li jħossuhom qrib tagħhom. Hawn Malta jippreferu waħda tgħawweġ bil-qurmi bħuli milli waħda iddawwar il-sina bl-Ingliż. Take note. Jiena Sandra minn ximkien minn Malta tislijiet. Ciao.